Tlet vittmi oħra kaġun tal-coronavirus f'pajjiżna biex mill-bidu ta' Marzu sa' issa kena 42 mewta. L-ammont totali ta' mwiet kaġun tal-virus telaw għal 357 b'22 minnhom ikunu fatalitajiet li seħħew fl-aħħar ġimgħa. L-aħħar vittmi konfermati tlieta huma żewġ nisa ta' 70 sena u raġel ta' 73 sena. It-tlieta mietu fl-isptar Mater Dei. Bejn it-tnejn u tlieta mill-ġdid kanna 313 il-każ ġdid tal-COVID-19. Bissa nofs din il-ġimgħa diġà kellna 1092 każ. Il-każijiet attivi telaw għal 3113. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat fiqu 215 persuna mill-COVID-19 biex issa l-ammont totali ta' persuni li fiqu huwa dak ta' 23,591. Il-każijiet totali ta' persuni li kellhom il-COVID minn Marzu tas-sena li għaddiet l-hawn huwa dak ta' 27,061. Dawn in-numri qed ikomplu jitfgħu pressjoni kbira fuq l-isptar Mater Dei kif illum aktar minn qatt qabel il-ħaddiema tas-saħħa jinsabu taħt pressjoni kbira. Wara li pajjiżna fl-aħħar ġimgħat qed ikompli jara numri rekord ta' każijiet tal-virus, l-isptar sab ruħu taħt stress enormi tant li nfetħet ukoll is-sitt taqsima tal-kura intensiva. Net News irċieva informazzjoni li l-konsulenti f'Mater Dei qed iħejju ruħhom għal dak li qed ibassru li se jkun l-agħar perjodu għall-isptar sa minn meta faqqet din il-pandemija. Fl-aħħar jiem tkellmu wkoll it-tobba permezz tal-mam li kkonfermaw li l-ħaddiema tas-saħħa qed jaħdmu taħt pressjoni bla preċedent.